Imxejna ħafna fejn jidħlu kemm id-drittijiet tal-annimali fuq il-karta, jiġifieri minħabba liġijiet li saru, u anke wkoll il-mod ta' kif individwi jitrattaw mal-annimali. Jiġifieri naħseb illi sirna ftit iktar miftuħin jew inkella sirna naraw li isma' il-qattus ta' barra huwa tagħna wkoll. Issa mhux qed ngħid li dana jipprattika kulħadd, illa għaliex dana tisma' stejjer sfortunati, però naħseb illi l-istejjer li tisma' huma każi li iktar jagħmlu ħoss. Però xorta waħda ma jfissux il-maġġoranza, ġi perswas li l-maġġoranza li għaddu fi qattus barra fit-triq ħajħarsu lejhom ma jagħmlu xejn. Oħrajn forsi se jkellmuh, se jkollok min u dawk li jagħmlu l-iktar ħossi li forsi sfortunatament jagħmluhom xi ħaġa, weġġawhom jew hekk, u dawk kif qegħdin ngħidu l-iktar li jagħmlu ħoss. Jiġifieri naħseb illi aħna bħala nies jisna mdorrijin, bħala popla naħseb mdorrijin illi ngħixu. Qabel kellna ħafna kwistjoni ta' klieb jiġru barra, llum il-ġurnata rari tara minnhom. Ta' sadek tara minnhom u għalkemm istejjer kif qegħdin ngħidu negattivi nisimgħu, però naħseb illi mhuwiex xi ħaġa ta' kuljum. Imma fuq lat naħseb jiena leġislattiv nafu li saru l-awtoritajiet u nafu wkoll li hemm il-liġijiet bħal kull ħaġa bħal kwalinkwa liġi se tibda mis-sewqan, tibda l-kostruzzjoni u l-istess ukoll anke drittijiet tal-annimali, naħseb l-infurzar hija dejjem il-problema, naħseb illi għalkemm il-liġi qiegħda hemm u min jinqabad se jeħel u nafu li l-pieni qegħdin hemm huma li huma, imma dan kollu l-kwistjoni hija dejjem tal-infurzar naħseb jiena. Jiena naħseb li first of all kull min għandu pett eċċetera jiġi ċibt u jkun reġistrat, jrid tkun hemm forma ta' reġistru li jindika ta' min huma l-pett biex fl-ewwel nett jekk il-pett jaħrab jew inkella aktar gravi jiġi abbandonat it is traced back għall-owner. Number 2 jrid ikun hemm pieni iktar ħorox fuq min jaħqar l-annimali u naħseb ukoll li għandu jkun hemm tip ta' reġistru ieħor li jekk persuna qabdet taħqar l-annimali li l-persuna ma titħallix iktar mhux biss owning tal-pezz, imma kważi naħseb laqqas tkun qrib tan-annimal għax biex tasal taħqar annimal tkun kapaċi taħqar bniedem ukoll. Dan huma affarijiet li naħseb li jgħinu aktar fil-protezzjoni tal-annimali għaliex sfortunatament dawn l-individwi li ma jitrattawx tajjeb l-annimali u allura hemm bżonn li jkun hemm dawn il-multi ħorox kif qed jgħid li jkun hemm aktar infurzar u li jiena naqbel ħafna ta' reġistru ġifieri bħalma jeżisti għal min jabbuża minn tfal jew inkella ċertu tip ta' abbużi oħrajn, li jkun hemm dawn in-nies li jisma' dan ma jistgħux jirabbanu jew ma jistgħux ikunu viċin annimali. Għandhom ikunu publicly known illi jekk inti wasalt biex taħqar annimal u inti miktub fir-reġistru ħadd m'għandu għalfejn jistħi x'għandha ismek, tipo jekk għamilt xi ħaġa ħażina titbagħat il-konsegwenzi tagħha. Naqbel li imxejna l quddiem, però anke pereżempju tmur pajjiżi oħrajn tara kemm għandna aktar għalfejn nistgħu nimpruvjaw, pereżempju diversi drabi konna Istanbul tara l-annimali jidħlu ġol-ħwienet saħansitra ġol-ħwienet stess għandhom is-sodot tagħhom għandhom il-baws tal-ilma għandhom il-baws tal-ikel, iħalluhom jidħlu bil-kwiet. Hawnhekk kultant ma nibqax jidħlu jibdew igerglu jħarsu lejhom ikeċċuhom u dawn qed nitkellem fuq stray animals. U li annimali li huma stray li jitħallew jidħlu jaħsbulhom għal dar anke quddiem il-ħanut stess ikollhom jisu dar biex il-qattus ikun jista' jorqod hemmhekk waqt li l-ħanut ikun magħluq. Għandna aktar, però ma rridux ngħidu li ma jeżistux, jiġifieri għax għandna ħafna nies li jitimgħu l-annimali u jagħmlu sagrifiċċji kbar. Dan iżda mhix ħaġa li ħajjagħmilha kulħadd jew kulħadd għandu l-istess amor propju għax dan altru tħobb annimal tħares leħu ma taħqrux u tgħid kemm hu ħelu. U mbagħad hawn min l-imħabba tiegħu jesprimija b'mod differenti, ċwel jagħmel sagrifiċċji kbar, joħroġ fil-għaxija, filgħodu biex jitma' lill-annimali, jonfqu flushom, jonfqu ġidhom. Aħna ftit ilu fuq ir-radju semmejna storja pereżempju ta' persuna li talbet lajnuna wkoll għaliex dina ġida kollha trabbi għexieren kbar ta' qtates fil-residenza tagħha. Jiġri jeżistu wkoll anke minn dawn in-nies u li tajjeb li jkunu highlighted ukoll, tajjeb li dawn nirrimarkaw li jeżistu.